Fil-katakisi tagħna llum eżistijaj, hekk nixtieq illi nitkellem magħkom dwar il-fatt illi fil-Knisja kollox jitkellem minn Ġesu. Kollox. U dinha nixtieq naqsama magħkom għaliex u nirriflettu anke ftit flimkien għar-raġuni sempliċi li tant drabi dak li hu essenzjali u fil-qalba taċ-ċentru tal-Knisja li huwa il-persuna żgħira ta' Ġesu, xi drabi jeżisti jew noħduh for granted, jew inkella huwa oskurat b'ħafna affarijiet oħrajn illi jiġru u jkun hemm fil-Knisja, jew inkella mhux dejjem il-messaġġ ikun ċar, jew inkella eżistijaj mhux dejjem nifhmu ukoll. U allura xtaqt ħafna li konna din l-opportunità illi verament nifhmu il-qalba tal-Knisja. L-qalba tal-Knisja eżistijaj hija il-persuna ta' Ġesu. Meta xi kultant nintaqa' ma' nies li jgħiduli jiena ħanitlaq il-Knisja u nistaqsihom ir-raġuni għaliex. Ħafna drabi raġuni tkun jew għax huma mweġġajn minn xi saċerdot jew minn xi għaqda, jew għax għandhom diffikultà fir-relazzjoni tagħhom barra miż-żwieġ wara li jkunu sseparaw u ddivorzjaw u qabdu relazzjoni oħra jħossu li m'hemm spazju lihom fil-Knisja, jew għaliex ikunu għaddew minn sitwazzjoni fejn ġew skandalizzati b'xi ħaġa, jew għaliex jassoċjaw il-Knisja ma' flus, ma' poter, jew għax jassoċjaw il-Knisja ma' issues politiċi li fl-opinjoni tagħhom jidhirhom li l-Knisja m'għandix titkellem u m'għandix tindaħal f'dawn l-affarijiet. Diversi raġunijiet eżistijaj li niltaqa' magħhom għaliex in-nies jitilqu mill-Knisja. Ma dejjem ngħid jekk xi ħadd għandu jitlaq mill-Knisja eżistijaj, għandu jitlaq minħabba Ġesu. Forsi tinstema' stramba. Inti titlaq mill-Knisja għax ma taqbilx ma' Ġesu. Għax l-affarijiet l-oħrajn mhumiex fiċ-ċentru tal-Knisja. Jiġifieri jekk verament tittoħodha kontra l-Knisja dwar xi ħaġa, tittoħodha dwar dak li hu l-qalba tagħha, li hu l-persuna ta' Kristu. Ir-raġuni vera li x'għandna nkunu fil-Knisja huwa Ġesu. U jekk xi ħadd irid jitlaq il-Knisja u mhux qed ngħidu biex tagħmlu hekk, m'hekk irid ikollu raġuni valida, irid ikun Ġesu. Ġesu huwa raġuni biex nibqgħu, Ġesu huwa raġuni biex nitilqu. U Ġesu qatt ma ħejdilna biex nitilqu l-Knisja tiegħu. Allura x'tieq eżistijaj biex aħna nifhmu aktar il-ħajja tal-Knisja, biex aħna nifhmu aktar dak li huwa fil-qalba tal-Knisja, biex aħna nifhmu aktar ir-realtà kollha tal-Knisja fl-aspetti differenti tagħha, hekk il-bżonn ħafna li nixtieq naraw illi kif kollox fil-Knisja jitkellem minn Kristu. Ħanuħu aspetti differenti, mhux bil-fors ħanuħu l-aspetti kollha. Waħed mill-aspetti fundamentali fil-Knisja hija l-liturġija. Il-liturġija hija jekk il-qima pubblika tal-Knisja li nsibuha primarjament fis-sagramenti kollha. U nixtieqkom ħalli nibdew mis-sagramenti. Ħanurikom kif kull sagrament jitkellem letteralment dejjem minn Kristu. Kull sagrament jitkellem mill-persuna għażiża ta' Ġesu. Kull sagrament lilna jurina aktar minnu Ġesu fil-mixja tagħna u fil-ħajja tagħna. Kull sagrament għalina huwa rivelazzjoni tal-wiċċ ta' Kristu. Kull sagrament għalina huwa laqa dejjem ma' Ġesu. Per eżempju, nibdew il-mamudija. Il-mamudija fil-qalba tagħha x'inhi? Il-qalba tagħha li aħna naċċettaw il-Ġesu bħala s-sit u s-salvatur tal-ħajja tagħna. Il-qalba tagħha li aħna nilqgħu il-Ġesu illi ġie jgħix ġewwa fina. Il-qalba tagħha li aħna niġħdu d-dnub, niġħdu x-xetan, niġħdu d-dinja biex naċċettaw il-Kristu bħala l-uniku sit tal-ħajja tagħna. Mela il-qalba tas-sagrament tal-mamudija eżistijaj jibqa' dejjem il-persuna għażiża ta' Ġesu li aħna naċċettawh fil-ħajja tagħna. Mhux biss naċċettawh fil-ħajja tagħna, imma fil-mamudija, u nixtieqkom nifhmu dan, aħna jkollna sem mill-ħajja ta' Ġesu. Fil-mamudija aħna nipparteċipaw fil-ħajja ta' Kristu. Fil-mamudija biex ngħidlek dak li hemm f'Ġesu
jiġi fina. Fil-mamudija aħna qisna bħal meta nkunu f'ġuf. U l-ġuf li jaqbad bil-umbilical cord mal-om biex il-ħajja kollha li hemm fl-om tidħol fit-tarbija. U dak li hu ħażin mit-tarbija fis-sistema tagħha tieħdu l-om u teħħih mill-ġisem l-om. U aħna eżistijej huwa propju b'dan il-mod illi aħna il-mamudija iddaħħalna fi Kristu. Aħna ninaqdu ma' Ġesu biex dak kollu li hu l-ħajja tiegħu permezz tal-mamudija isir il-ħajja tagħna. U dan huwa eżistijej il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Allura il-mamudija mhux biss l-aċċettazzjoni ta' Ġesu fil-ħajja tagħna, imma fil-mamudija aħna il-ħajja li hemm f'Ġesu verament tiġi ġewwa fina, ikonna sem minn din l-istess ħajja li għal ħajja fl-Ispirtu Santu li San Pawl fl-Trattiu Rumani kapitlu 5 vers 5 jgħidilna li l-Ispirtu Santu u l-imħabba talla imsawba fi qlubna. Il-kobor iżbuħija tal-mamudija u tal-liturġija kollha tal-Knisja hija din li aħna nipparteċipaw mill-istess ħajja talla, li l-ħajja talla tidħol ġewwa fina. Ġesu dan jgħidu b'diversi modi, meta jgħidilna d-diri antum il-frijaj, meta jgħid tibqgħu fija u jiena nibqa' fikom, jgħidilna min jikol ġismi u jixrob demmi jiena nibqa' fih huwa fija u jkollu ħajja ta' dejjem. Il-ħajja ta' dejjem huwa nnifsu hija l-ħajja tat-Trinità eżistijej. Wol naraw il-mamudija diġà tkellimna minn Ġesu. Il-griżma eżistijej tal-isqof tkellimna minn Ġesu. Għaliex? Għaliex jekk konna naraw daqsxejn anke dawn l-imberkin sebadoni tal-Ispirtu Santu illi l-Knisja tal-limna li aħna nirċievu fil-griżma tal-isqof l-er, fema, l-kunsill, qawwa, xjenza, pjetà u biża' Alla, dawn huma doni li huma fi Kristu eżistijej li kien il-Messija mwiet imħabbar minn Iżajja. U li mammet meta jingħaqad ma' Ġesu, dak li hemm f'Ġesu dawn id-doni tal-Ispirtu jieħdlu ġewwa fih, jirċievhom huwa inkwantu li huwa maqut ma' Ġesu. Minn anka il-griżma tal-isqof eżistijej tidlikna din id-dilka eżistijej, aħna niġu konformi, niġu imsaħħin, niġu nkomplu trasformati, nkomplu nilqaw dan l-Ispirtu ta' Kristu ġewwa fina b'dawn id-doni l-karizmi tiegħu. Biex ngħidu hekk aħna fil-mamudija neħtlu f'dik fl-unzjoni illi Ġesu rċieva fil-xmara Ġordan meta l-Ispirtu Santu niżel fuq Ġesu bħala persuna eżistijej u fl-umanità tiegħu Ġesu jilqa' l-Ispirtu, aħna ma' qudiem ma' Ġesu nibqgħu nirċievu din l-unzjoni illi misset il-Ġesu eżistijej. Għalhekk il-ħajja tiegħu wara anke bis-sagrament tal-dilka tal-morda jibqa' jiġi fil-muna eżistijej. L-Ewkaristija, il-Quddiesa, il-qalba tagħha għal darb'oħra huwa Ġesu. Il-Quddiesa eżistijej mhijiex xi xew. Il-liturġija tal-Knisja mhijiex nagħmluha xi teatrin. Il-liturġija tal-Knisja mhijiex xi palk illi l-qassis huwa tiegħu jagħmel biha li jrid, qaddes kif irid, jilbes kif irid, jipretka kif irid, jaqra l-qari tal-Qudies kif irid, jagħmel li jrid u li jogħġbu. Mhijiex hekk eżistijej. Il-Quddiesa mhijiex xi show, mhijiex xi ħaġa tas-saċerdot. Il-Quddiesa kollha kemm hi tkellimna minn Ġesu. Il-komunità nisranija li tinġabar hija l-ġisem ta' Kristu, mela l-aħwa li jiġu jiċċelebraw l-Ewkaristija miegħek kif ifakruh f'Ġesu. Għax Ġesu qalilna fejn 2 jew 3 miġbura f'ismi jien qiegħed hemm f'nofsu. Is-saċerdot innifsu ifakkarna li hu Ġesu, espressjoni antika fil-Knisja. Tgħidilna s-saċerdot salter Kristu, mhux speċjali mill-Medju Levulaw, is-saċerdot li hu Kristu ieħor permezz tas-sagrament tal-Ordni Sagri eżistijej. Li jaqsam is-saċerdot huwa s-sinjal ħaj f'nofsna ta' Ġesu bħala dak li jmexxi l-komunità, bħala dak li iħabbar il-kelma talla u bħala dak li jqaddes il-poplu talla bis-sagrament. Imma huwa Ġesu f'nofsna eżistijej. Il-qari tal-Quddiesa, aħna ma naqrawx xi novella, ma naqrawx xi trattat teoloġiku fil-Quddies, ma naqrawx xi ktib spiritwali, ma naqraw il-kelma talla, il-kelma talla li huwa Kristu nnifsu. Kif jgħidilna San Ġwan, il-kelma illi saret laħam. Aħna il-proklamazzjoni tal-kelma talla fil-Quddiesa dak hu mument ta' Ġesu ieħor fejn il-mulej qiegħed ikellimna, fejn il-mulej huwa preżenti bil-kelma tiegħu. It-tieni parti tal-Ewkaristija eżistijej hija propju il-liturġija Ewkaristika
il-konsagrazzjoni li twassal għal komunjoni fit-tqarbin, eżistijaj. Anka dak huwa moment li kollu kemmu idur ma' Ġesu. U għal-mod kif Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u fl-imkien mal-Knisja jagħmel preżenti fil-Knisja, mhux jirrepeti ma jagħmel preżenti il-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu. Aħna eżistijaj forsi ma nirrealizzawx biżejjed qegħdin niċċelebraw fl-Ewkaristija. Imma Ġesu li hu preżenti eżistijaj. Li aħna nistu verament fl-Ispirtu niħtlu mill-ġdid fil-mewt u fil-qawmin ta' Ġesu. U din issir il-ħajja tagħna għal darb'oħra. Anke meta nitqarbnu eżistijaj, u għal-mument meta aħna ninaqdu ma' Ġesu fil-qudies kollox jitkellem minn Ġesu. Anka meta s-saċerdot jibatna jidinna morru fil-paċi ta' Kristu, ma tfissirx għaw il-quddisa spiċċat isru tilqu l-ewwel Ġesu li qed jibatna, qed jagħtina mandat missjonarju eżistijaj. Is-sagramenti l-oħrajn u s-sagramenti tal-ordni sagri ġa kellimtkom kif Ġesu huwa preżenti fis-saċerdot. Anka s-sagrament ta' żwieġ ikellimna minn Ġesu eżistijaj. Għax is-sagrament ta' żwieġ fil-Knisja mhuwiex xi trattat ċivili, illi imnoħduh qudiem il-Knisja ħalli il-Knisja tberikna, mhuwiex hekk. Huwa ħaġa iktar profonda minn hekk. Is-sagrament ta' żwieġ fil-Knisja koppja x'tkun qed tagħmel. Qed tgħidlu Ġesu, aqbad l-imħabba tiegħu ta' tfajla tiegħi tal-ġuvni. U jiena noffrijilek sabiex inti titrasforma bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek u tagħmel minna sinjal ta' kif inti tħobb il-Knisja tiegħek, kif inti tħobb il-poplu tiegħek. Allura raw li anke s-sagrament ta' żwieġ fil-Knisja jitkellem minn Kristu illi jħobb il-Knisja tiegħu kif jgħidilna tanċar San Pawl fir-Rittra tiegħu l-Efesin kapitlu 5. Imbagħad għandna żewġ sagramenti oħra, is-sagrament tal-rikonċiljazzjoni u s-sagrament tad-dilka tal-morda, is-sagramenti tal-fejqan li wkoll ikellmuna minn Ġesu fil-ħajja tagħna. Ta' rikonċiljazzjoni jkellimna minn Ġesu illi jaħfrinna d-nubit tagħna. Id-dilka tal-morda Ġesu illi ifejja il-martana fiżiku, spirituali, emozjonali, li jisaħħaħna fid-batija tagħna, li tina l-grazzja tiegħu wkoll biex ninaqdu miegħu. Eżistijaj, anka fid-batijiet tagħna u sagrament ta' fejqan u sagrament ta' faraġġ, skont dak li Alla jkun irid jagħtina. Maraw kif is-sagramenti huma kollha kemm huma laqa mal-mulej jitkellmu minn Ġesu. U allura eżistija anka fis-sagramenti l-mod kif niċċelebrawhom. Noqogħdu attenti li ma nkunux aħna fiċ-ċentru, għax din hija periklu kbir li għandna fil-Knisja. Kollox għandna dan il-periklu li npoġġu lilna fiċ-ċentru u mhux lil-mulej. Periklu nibda minna s-saċerdoti eżisti. Jiena nista' npoġġi li nifsi fiċ-ċentru tal-quddiesa u ssir all about me. L-istess ħaġa jista' jkunna fi żwieġ. Li s-sagrament ta' żwieġ ma jibqax dwar Ġesu, ma jsir dwar il-koppja. L-istess ħaġa meta mmorru l-mamudija jsir dwar it-tarbija, ġifieri dwar il-bejbi tiegħi, ma mhux dwar Ġesu li qed nidħlu fil-ħajja tiegħu. L-istess il-griżma ssir dwar il-libsa tat-tfal. Kemm inkwiet ikonna mingħajr ma npoġġu l-Ġesu fiċ-ċentru. L-istess fil-praċett eżistijaj. Anka fil-qrar. Il-qrar mhux il-midneb li hu fiċ-ċentru, mhux id-dnub tal-midneb li hu fiċ-ċentru. Fil-qrar fiċ-ċentru hija l-persuna għażiża ta' Ġesu illi jrid jaħfer lill-midneb. Il-qrar huwa ċelebrazzjoni ta' Kristu eżistijaj. Huwa ċelebrazzjoni ta' Kristu il-qrar. Ta' Kristu li jaħfer aħna fis-sagramenti niċċelebraw lil Ġesu taħt aspetti differenti. Ġesu li jitmana, Ġesu li jagħtina ħajja ġdida, Ġesu li jidlikna bl-Ispirtu tiegħu, Ġesu li jaħfer, Ġesu jfejja, Ġesu li jħobb u Ġesu li jaqdi. Dawn huma s-sagramenti tal-Knisja eżistijaj. Imma Ġesu jagħtina ħajja ġdida l-mamudija. Ġesu jidlikna bl-Ispirtu d-griżma tal-isqof. Ġesu li jitmana fl-Ewkaristija. Ġesu li jfejjaqna fil-dilka tal-morda. Ġesu li jaħfrinna fil-qrar. Ġesu li jaqdina fl-ordni sagri, fis-saċerdozju. U Ġesu li jħobbna fis-sagrament ta' żwieġ. Ara, huwa kollox jitkellem minn Kristu. Imma t-tendenza tagħna li aħna nagħmlu kollox jitkellem dwarna eżistijaj. Flok impoġġu l-Ġesu fiċ-ċentru aħna fih, irdu npoġġu lilna fiċ-ċentru xi drabi fil-Knisja u fil-liturġija tagħha u ndawru kollox madwarna. Din hija dejjem tentazzjoni perikoluża li aħna għandna. Ġesu biss huwa fiċ-ċentru eżistijaj. Nieħdu mbagħad pereżempju aspetti oħrajn, ftakru illum qegħdin nitkellmu dwar hekk il-fatt li kollox jitkellem minn Ġesu fil-Knisja. Nieħdu pereżempju l-qaddisin eżisti. Aħna fil-djoċesijiet tagħna Malta u Għawdex din hija issue dejjem aktar serja.
Għaliex meta l-qaddisin tagħna mhumiex ċelebrazzjoni ta' Ġesu. Imma meta l-qaddisin tagħna huwa ċelebrazzjoni tal-persuna li qaddisa. Jew ċelebrazzjoni tal-komunità fi anfisha, tal-partit tiegħi, eżis tiegħi, jew ċelebrazzjoni tad-devozzjoni tiegħi, allura nittilfu ħafna. Il-qaddisin aħna meta niċċelebrawhom, aħna ma niċċelebrawx lilhom, aħna niċċelebraw lil Kristu u l-qaddisin fih. Eżis tiegħi. Kif il-qaddisin tal-Knisja kollha ikellmuna mill-misteru ta' Ġesu. Il-Knisja l-qaddisin tagħha fil-liturġija, pereżempju, tagħtihom kategoriji differenti li kollha kemm huma jitkellmu minn Kristu. Pereżempju, għandna l-qaddisin li huma martri, dawk li taw ħajjithom għal Ġesu, li huwa l-ewwel martri. Għandna l-qaddisin li huma konfessuri, dawk li jistqarru il-fidi eżistijej. Ma l-ewwel ma sqarri il-fidi fil-missier huwa Kristu nnifsu. Għandna l-qaddisin li huma l-verġni eżistijej li jissimbolizzaw l-rusija ma' Ġesu, il-Knisja li hija rusa biss il-Kristu. Mela ifakruna dal-qaddisin verġni ħafna minnhom huma s-sorjiet illi aħna qegħdin nistennew il-mulej aħna moqdin ħaġa waħda miegħu. Għandna l-qaddisin li huma r-rajja tal-irwieħ li huma l-papiet, l-isfijiet u s-saċerdoti li jfakruna fi Kristu li huwa raj, niċċelebraw il-ħidma ta' Kristu fihom. Eżisti bħala ir-raj waħdini u l-assista ruħna kif jgħid San Pietru fil-Knisja. Ġifri għandna ir-realtà eżisti qaddisin lajċi, irġiel u nisa li fakruna ir-radikalità tal-mamudija fil-ħajja tad-dinja. Eżisti li x-xhieda ta' Kristu fil-qalba tad-dinja. Ġifri l-qaddisin aħna kollha kemm huma jridu jkellmuna minn Ġesu u mhux minnhom infushom. Kull qaddis biex ngħidlek b'xi mod huwa ikona żgħira ta' Ġesu. Kull qaddis b'xi mod jurina xi aspett partikolari minn Ġesu fil-mixja u fil-ħajja tagħna bħala Knisja. Tkun ħasra meta aħna kemm il-qaddisin eżistijin nagħmlu xi ħaġa tagħna personali. Meta nagħmluha l-klikka tagħna, meta nagħmluha il-partit tagħna fil-Knisja, Kristu mhux mifrud. Din hija dejjem it-tendenza sa mill-bidu nsibuha fil-Knisja ta' Korintu, minnu ta' Pawlu, minnu ta' Apollu, minnu ta' Kefa. Imma eżisti Kristu mhux mifrud. U l-qalba mhumiex il-qaddisin tagħna. L-istess ħaġa eżisti d-devozzjoni tagħna lejn il-Madonna fih dan il-Knisja. Ukoll tkellimna minn Ġesu. Ġesu jibqa' fiċ-ċentru tad-devozzjoni kollha tagħna Marjana. Il-Madonna mhix oġġett tad-devozzjoni tagħna fih innifsu bħalma laqas huma l-qaddisin. Ġesu biss jista' jkun l-oġġett tad-devozzjoni fis-sens lotja tagħna sħiħa, il-qima tagħna sħiħa aħna huwa biss Alla. Il-Madonna aħna nivvenerawha b'mod ħafna partikolari u sabiħ u għandna nħobbuha kif nagħmlu l-qaddisin. Imma Marija tkellimna minn Ġesu eżisti. Fil-fatt anke t-tagħlim tal-Knisja dwar il-Madonna huwa kollu kemmu jitkellem minn Ġesu. Anke kienna nieħdu dawk ngħidulhom id-dommi tal-fidi, pereżempju il-fatt li Marija hija Alla meta l-Knisja stqarret dan fil-Konċilju ta' Efesu. Il-Knisja kienet qed tkellimna dwar Ġesu l-ewwel qabel kollox. Meta kien hemm min iddubita jekk Ġesu huwiex Alla, imma huwa sempliċement bniedem, il-Knisja qaltilna li Marija hija Alla għaliex biex tkellimna minn Ġesu li huwa Alla. Jiġifieri anke dak li nagħmlu dwar Madonna aħna bħala Nsara Kattoliċi biex ikompli jippunta dejjem lejn Ġesu. Ġifieri mhux biss għax Marija qaltilna għamlu dak li jgħidulkom hu, imma anke dak li jgħidu dwar Marija jitkellem dwar Ġesu fil-mixja tagħna. L-istess ħaġa d-devozzjoni tagħna li l-anġli eżisti. L-anġli fil-kelma tagħha fit-Testament il-ġdid kollu kemm hu jaqdu l-missjoni ta' Kristu. Jiġifieri anke fil-ħajja anġelika iċ-ċentru huwa Ġesu. Per eżempju, naraw l-anġli ħabbru t-twelid ta' Ġesu. L-anġli gwidaw il-San Ġusep f'dak kollu li għandu x'jaqsam ma' twelid ta' Kristu, etc. Naraw li l-anġli jaqdu lil Ġesu fid-deżert. Naraw li l-anġli akkumpanjaw il-Ġesu fil-Ġetsemani. Naraw li l-anġli jħabbru l-qawmin ta' Kristu mill-mewt. Naraw li l-anġli jħabbru anke l-parusija meta Ġesu jitla s-sema huma li jgħidulna kif rajtu ħsejjer ħajerġa' jiġi. Naraw l-anġli fil-ħajja tal-Knisja tal-bidu fl-atti tal-Apostli li assistu lill-Apostli u l-Knisja fix-xandir tal-Misteru ta' Kristu. Ġifieri iċ-ċentru tal-ħajja tal-anġli jibqa' Ġesu. Eżisti. Anke x-xitan
Eżisti, jekk aħna nħarsu lejh mod tajjeb, u mhuwiex fiċ-ċentru, x-xitan ukoll kellimna minn Ġesu b'xi mod. Eżisti, għaliex x-xitan huwa l-akkużatur, x-xitan huwa dak li lilna jitħaq bina, ma xiex jakkużana, imur qudiem Ġesu biex jakkużana bidnu btagħna. Jitħaq bina billi jipprova jbedna minn Kristu. Jiġifieri anke x-xitan, iċ-ċentru tiegħu, l-attakk tiegħu huwa fuq il-persuna ta' Ġesu. Għaxġivi, anka meta nitkellmu mix-xitan, irridu npoġġu lil Ġesu fiċ-ċentru, Ġesu li hu rebbieħ anke fuq Satana. Eżisti. Naraw mbagħad li anke l-ħajja tal-Knisja kollha, il-ħajja tal-Knisja li mibnija fuq 4 pilastri, il-ħajja tal-komunjoni, il-ħajja tal-liturġija, il-ħajja tad-djakunija u l-ħajja tal-marturija. Nalaq daw l-4. Il-komunjoni eżisti. Il-Knisja hija komunità ta' nies li jemnu, fi Kristu. Il-Knisja mhix komunità ta' nies li jieħdu pjaċir jiġu fl-inkiem għal 100,000 raġuni. Imma il-ħajja tal-komunità nisranija iddur madwar Ġesu. Il-liturġija tagħha eżistijej, is-sagramenti, it-talb kollu tal-Knisja, it-talb tal-brevjar, it-talb tal-Rużarju, it-talb devozzjonali, il-via sagra u tant affarijiet oħrajn, lezzjo divina, talb il-Bibbja, kollox idur madwar Ġesu. Eżistijej, it-talb kollu tal-Knisja isib il-qofol tiegħu fi Kristu u mhux biss talb lil Kristu imma Kristu li jitlob fina u permezz tagħna lil Missier. U speċjali fil-ħajja liturġika tal-Knisja. Eżistijej. L-istess id-djakunija, il-qadi tal-Knisja lil fqir, lil baħtut, il minu marit, il minu muġuħ u kollu kemmu idur madwar Ġesu. Għax Ġesu għalinna kont marit u ġejtu tarawni. Kont il-ħabs u ġejtu żuruni, kont eri u libbistuni, kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont barrani u l-qajtuni, kollox huma dwar Ġesu. Anka fil-parroċċja tagħna eżisti fejn hemm il-Kummissjoni Djakonija, fejn hemm min qed jaqdi, kollox idur madwar Kristu u mhux madwar il-bniedem. Fis-sens, il-bniedem u Kristu ma nistgħux nifirduhom xulxin, imma qed ngħid bħala ċentru tal-attenzjoni, it's not about us. It's seeing Jesus in everybody. L-istess anka l-ħajja tal-marturija, l-ħajja ta' l-evangelizzazzjoni. Il-Knisja, il-messaġġ prinċipali tagħha huwa biss Ġesu. Il-Knisja hija bħal Marija. Marija lilna tina Ġesu. Marija kieku kellha tgħidla xi ħaġa, naħseb jiena tgħidilna tkellmu dwar ibni Ġesu. Għatu lill-ibni Ġesu, ħudu n-nies għand ibni Ġesu, għamlu dak li jidulkom Ġesu. Il-Knisja hija tqila kontinwament b'Ġesu, kontinwament itweldu. Eżistijej. Kemm sabiħa, hekk l-evanġelizzazzjoni, il-predikazzjoni kollha tal-Knisja iddur madwar it-tħabbira tal-misteru ta' Kristu. Kull ħaġa li tgħid il-Knisja tirrifletti lil Ġesu. Eżistijej. U dina hekk tkun ħafna ċara. Għax ħafna drabi aħna hekk xtejt il-Knisja ninterpretaw b'ħafna modi. Imma rridu naraw li għandu l-lajn tiegħu f'Ġesu sabiex iwassalna għal Ġesu. Speċjali daw kollha li mulejthom il-karizma tal-predikazzjoni. Irridu nitkellmu direttament minn Kristu. Kollox irid idur madwar Ġesu. Nistgħu noqogħdu ngħidu ħafna stejjer sbieħ, ħafna fairy tales u ħafna ma nafxiex. Ġesu ma batniex biex nagħmlu dawn l-affarijiet, batna biex inxandru lilu u l-Ispirtu Santu jikkonferma ix-xandir tal-misteru ta' Kristu u mhux tal-idejat sbieħ tagħna, tal-istejjer tagħna jew ta' ma nafxiex tagħna. Il-Knisja mhix qed hemmhekk biex tagħtina xi entertainment spiritwali, biex tagħtina xi ħajb xi baż spiritwali maħbubin tiegħi, imma biex ixxandrilna lil Ġesu. Mhux biex tgħidilna dak li doqqal widnejna u dak li aħna nixtiequ nisimgħu, imma biex ixxandrilna lil Ġesu fit-totalità kollha tiegħu. Jalla eżisti hekk hemm fil-katakezi xtaqt li verament nifmu li fil-Knisja kollox idur madwar Ġesu. Ejjew il-kol kemm aħna, saċerdoti, laiċi, reliġjużi. L-ħajja konsagrata, tfakkarna dwar Ġesu l-Patrit is-Suri, Ġesu li jufqir, Ġesu li jobdi l-missier, Ġesu li għandhom ħabba miftuħa l-kulħadd. Ejjew il-kol kemm aħna nagħmlu ħilitna ħalli Ġesu verament ikun fiċ-ċentru tal-ħajja tagħna, fiċ-ċentru tal-kliem tagħna, fiċ-ċentru tal-Knisja tagħna, fiċ-ċentru tal-komunitajiet kollha tagħna, fiċ-ċentru tal-parroċċji tagħna. Ma naqtawx qalbna. Ejjew nibdew kull wieħed u waħda minna. U jalla eżistijej inkunu verament persuni li nistgħu ngħidu bħal San Pawlu, mhux jingħix imma Kristu jgħix fija. Kif qal fil-Galatini, kif jgħid il-Karossin, Kristu fikom it-tama tal-glorja tagħna. Jekk nagħmlu dan
l-analysis tiegħi hekk il-mulej verament jimlina bl-ispirtu tiegħu ħalli Kristu jiddi fina, jiddi permezz tagħna. Amen. Alleluja.